Qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Prim Ministru kien jgħid li s-sussidji kienu prova tal-kuxjenza soċjali tal-gvern immexxi minnu. Kif għaddiet l-elezzjoni d-diska iżda nbidlet ta' taħt fuq u fil-Parlament il-Ministru Austin Gatt li sa dak iż-żmien kien responsabbli mill-qasam tal-enerġija kien tkellem kontra s-sussidji biex jiġġustifika z-ziediet fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Għax faċli tajtollix it-tariffi, imma qatt smajtu lil dawk li jgħidu hekk jgħidu wkoll uża t-taxxi biex tissussidja. Ma tismagħhomx jgħidu ilek. U hemm raġuni għax ma jgħidulekx, hekk, speċjalment il-unions, għax jafu li jekk pereżempju minflok żidna t-tariffi tfajna 25 miljun euro sussidji oħra fil-budget, dan kien ikun ifisser li ras għal ras nkunu tajna mit-euro. 4 snin wara din id-dikjarazzjoni ta' Austin Gatt, il-Ministru Tonio Fenech iżda qed jiġġustifika d-deċiżjoni tal-Gvern li jagħti 25 miljun f'sussidji lill-Enemalta għaliex skont huwa permezz ta' dawn is-sussidji il-kontijiet ma jolgħux iktar. F'Novembru tal-2008 biex jiġġustifika d-deċiżjoni tal-Gvern li jolli l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, Austin Gatt kien anke staqsa fil-Parlament min kellu l-wicc jgħid li xi ħadd mill-membri parlamentari kellu jingħata 100 euro biex ikun jista' jħallas il-kontijiet. U min għandu l-wicc hawnhekk fostna l-65 li qegħdin hawn. Li jgħid li xi wieħed minna ġew ħaqna nieħdu 100 euro. Meta iżda Austin Gatt tagħmel din id-dikjarazzjoni fil-Parlament, il-kabinett kollu fosthom huwa stess kienu diġà ilhom ġimgħat sħaħ jieħdu minn wara dar kulħadd żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Żieda li kienet deskritta mill-Awditur Ġenerali bħala eżempju ta' amministrazzjoni ħażina. Iż-żieda fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma li Austin Gatt iddefenda b'qawwa fil-Parlament fl-2008 waslet biex illum pajjiżna għandu fost l-ogħla kontijiet fl-Unjoni Ewropea, kif ikkonfermat fil-jiem li għaddew f'rapport tal-Kummissjoni Ewropea bl-isem ta' Energy Markets in the European Union in 2011. Dan fl-istess ħin li l-Gvern qal l-istess Kummissjoni Ewropea li wara l-Elezzjoni Ġenerali li ġejja qed jippjana li jerġa' jolli l-kontijiet.